Il-Eurobonds huma bonds internazzjonali li joffru opportunità ta' investiment għall-Ewropej, b'differenza għal bonds li joħorġu minn gvern partikolari għaċ-ċittadini tal-pajjiżi rispettivi. Fl-aħħar jiem l-Europarlamentari Laburista l-Professur Edward Scicluna inħatar para l-kelli mewlieni tal-Grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fuq il-Eurobonds. Scicluna negozja l-ewwel proposta tal-Parlament dwar il-Eurobonds flimkien mal-Europarlamentari Liberali Sylvie Goulard li waslet għal pakkett dwar il-governanza ekonomika magħrufa bħala six-pack. Huma issa ser jindirizzaw il-Green Paper tal-Kummissjoni Ewropea li mistennija tirriżulta f'leġiżlazzjoni matul is-sena d-dieħla. Il-Professur Scicluna għalli sitt xhur ilu ftit kienu dawk favur il-proposta tal-Eurobonds u għalhekk kien diffiċli li tinstab maġġoranza fil-Parlament. Scicluna għalli l-Eurobonds waħedhom mhumiex is-soluzzjoni għall-kriżi taż-żona euro iżda jistgħu jkunu parti mis-soluzzjoni. L-akbar sfida hija kif il-pajjiżi membri kollha taż-żona euro ser jagħmlu tajjeb għad-djun ta' xulxin u fl-istess ħin jiżguraw li ma jkunx hemm min jabbuża billi jkompli jżid id-djun u l-interessi fuqhom.